912 emerġenza. Il-11 jum tat-tieni xahar tas-sena huwa proprju l-jum li fih l-Ewropa tingħaqad biex tqajjem aktar kuxjenza dwar in-numru 112. Numru li ċ-ċittadini jistgħu jagħmlu użu minnu f'każijiet ta' emerġenza f'kull membru stat tal-Unjoni Ewropea. F'Malta rappreżentanti mill-Korp tal-Pulizija, mill-Forzi Armati, mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u dak tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei inġabru fil-Belt Valletta biex itennu l-importanza tal-użu għaqli minn dan in-numru. Il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Cassar fisser kif matul l-aħħar sena kien hemm madwar 500,000 telefonata fuq in-numru 112 bil-fuq minn 7,000 ikunu folots jew bċajta. F'dan ir-rigward huwa enfasizza l-importanza li n-numru jintuża b'responsabilità għaliex l-użu ħażin tal-112 jista' jkun ta' riskju għal min verament jeħtieġ l-assistenza. Fuq l-istess tema tkellem il-Ministru Carmelo Abela li saħaq li l-112 għandu jkun użat iżda mhux abbużat. Huwa ringrazzja lil ħaddiema kollha tal-emerġenza li fi kliemu jpoġġu ħajjithom f'riskju biex isalvaw jew jiddefendu lil ħaddieħor. Waqt l-attività tqasmu fuljetti biex il-pubbliku jkun marraf aħjar bl-importanza tan-numru tal-emerġenza. Wieħed għandu jċempel 112 f'każijiet ġenwini ta' emerġenza meta l-ħajja, is-saħħa, il-proprjetà ta' xi ħadd jew l-ambjent jinsabu f'teddida serja jew ta' periklu. Meta jsir kuntatt wieħed għandu jżomm kalm u jagħti informazzjoni preċiża dwar dak li seħħ mingħajr dettalji żejda li jistgħu jtawlu l-proċess tal-emerġenza.